Tkompli l-ħidma konsultattiva tal-Partit Nazzjonalista kif il-ħamis filgħodu Bernard Gregg kellu laqgħa mal-Lejs fejn l-assoċjazzjoni tkellmet fuq il-proposti li qed tistenna li jkunu implementati fil-budget 2025 li se jiġi preżentat inqas minn ġimagħtejn oħra. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg saħaq li gvern ġdid nazzjonalista kommess li jagħmel il-bidliet meħtieġa sabiex is-setturi ta' pajjiżna jimxu il-qudiem. Dan apparti li semma kif laqgħa wara l-oħra l-imsieħba soċjali kollha esprimew l-istess sentiment li pajjiżna jeħtieġ viżjoni ċara bbażat fuq il-kwalità. Kull korp kostitwit, kull imsieħba soċjali qegħdin jaraw li l-miżuri u inka wkoll id-differenzi li hemm bżonn li jsiru f'dal-pajjiż mhumiex budget based. Ovvjament f'budget wieħed jista' jindika xi miżuri, però qegħdin naqblu li l-pajjiż għandu bżonn direzzjoni ċara li nibdew nagħmlu l-affarijiet kif suppost. U li tagħmel affarijiet kif suppost, ovvjament titlob li jkollok ir-rieda politika li tagħmilhom. Aħna nemmnu kif ukoll jemmnu l-imsieħba soċjali kulħadd jaf x'għandu bżonn il-pajjiż, anke l-gvern jaf x'għandu bżonn il-pajjiż, anke l-gvern jaf x'għandhom bżonn numru ta' setturi, però evidentement ma jridx illi jimplementa ċertu bidliet, ċertu riformi importanti. Matul il-laqgħa ż-żewġ naħat qablu fuq il-fatt li t-taxxa fuq l-ikel għandha tkun imnaqsa bilan li jittaffa l-pis finanzjarju li qed jaffaċċjaw ir-restoranti. Naqblu dwar li titnaqqas il-VAT fuq ir-restoranti xi ħaġa li aħna ilna nimbuttaw għal dal-aħħar 3 snin u nofsu, ovvjament għadna naqblu ma' lejs f'din id-direzzjoni propju għaliex nemmnu li jkunaw xorta waħda iktar ġbir ta' taxxi, però mbagħad inkun qegħdin ngħinu l-istess stabilimenti tal-ikel biex ikomplu joffru prodott aħjar u jinvestu aktar coupled mal-fatt illi l-pjan tagħna huwa li naqsu anke it-taxxi u anke spjegajtilhom ta' kif se nkunu qegħdin nagħmlu dan. Min-naħa tagħha l-President tal-Lejs Michel Muscat kelmet dwar il-proposti li ġew diskussi kif ukoll semmit l-isfidi li qed jaffaċċjaw fosthom bl-iskema tal-BCRS. Dan fil-waqt li saħqet fuq l-importanza li f'pajjiżna ikollna turiżmu ta' kwalità. BCRS hija parti mill-waste collection tagħna fej qed nerġgħu ngħidu li l-istors tagħna huma mimlijin skart separat, il-BCRS għandhom parti minnha, hemm żewġ boros minnhom, u mbagħad għandek il-boros l-oħrajn, għandek il-ħġieġ li mhuwiex tal-BCRS huwa jew tal-plastik li mhuwiex BCRS, hemm l-organic, hemm il-kartun, hemm iż-żejt, ġifieri dawk huma waste li jrid jinġabar u jrid sakemm jinġabar ovvjament qed jibqa' fl-istors tagħna. Dik hija waħda mill-isfidi kbar li għandna. Għal din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Jerome Caruana Cilja, Ivan Castillo, Graham Bencini, Stanley Zammit u Robert Kutajjar.